L-okkupanza fil-lukandi Awċin fil-jiem ta' Santa Marija laħqet il-95%. Għal dan ma' News il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija Joe Muscat propju jumejn wara l-festa ta' Santa Marija. Dan wara li News it-tnejn żvela li aktar minn 93,000 persuna qasmu l-fliegu fl-istess jiem. News taqsal il-Joe Muscat propju dwar dawn iċ-ċifri u kif jirriflettu ruħhom fil-qasam tat-turiżmu fil-gżira ta' Tletoliet. Aħna mir-rapporti li għandna jidher li l-okkupanza fil-lukandi u l-akkomodazzjonijiet oħra kienet waħda tajba għaliex l-okkupanza kienet varja bejn 93 u l-95%. Muscat tenna kif dan ma jirriflettix biss okkupanza minn Maltin li għażlu jqattaw il-btajjel tagħhom f'Għawdex. Naraw imbagħad żieda fit-turiż barrani fuq is-sena l-oħra li issa qed jerġa' jiġi għall-vaganzi tiegħu fil-gżira tagħna u dan il-fatt inħassu wkoll anke u semma wara l-operaturi matul dan il-perjodu ta' Santa Marija. Is-Sur Muscat tenna kif dawn iċ-ċifri komplu juru rkupru qawwi għal pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam turiżmu. Madankollu sostna li l-Gżira Awċija ma ntlaqtitx daqs Malta f'dak li għandu x'jaqsam okkupanza fi żmien il-pandemija hekk kif ħafna Maltin għażlu li minflok isifru jqattaw xi fil-Gżira Awċija. Rajna żiedet qawwija mis-suq domestiku ġewwa Għawdex. Tant il-sena l-oħra l-iljili f'Għawdex mill-Maltin kienu il-fuq mill-miljun bed night. Intan Joe Muscat temmiet li l-prospetti għas-sena d-dieħla huma pożittivi ħafna, dan grazzi għal ħidma bejn entitajiet kollha konċernati biex li rkupru jisseħ kemm jista' jkun malajr. Aħna qed nistennew li għax-xhur li ġejjin it-turiżmu f'Għawdex ikompli f'din it-triq ta' rkupru. Billi nkomplu nżidu fin-numru ta' turisti, b'mod speċjali dawk barranin, insostnu u nieħdu ħsieb is-suq domestiku li huwa importanti ħafna mod speċjali f'dawn iż-żminijiet li għaddew tal-pandemija u għalhekk naħsbu li din is-sena 2022 għalkemm mhux se nilħqu l-figuri tal-2017 però qed nistennew li matul l-2023 mhux biss nilħqu l-figuri tal-2017 iżda saħansitra nissuperaw.